Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kompla jikkonferma li se jimxi fuq il-passi tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u baxxa rasu għalih. Nirringrazzja il-Simon Busuttil. F'attività taħt it-tinda fuq il-fosos tal-Furjana, Adrian Delija reġa' indirizza lill-Partitarji Nazzjonalisti b'ton aħrax. Hemm bi kburija tkellem dwar kif it-tnejn filgħodu mar jagħti l-appoġġ tiegħu lil Simon Busuttil fil-qorti u mar jiddefenda l-allegazzjonijiet li għamlet il-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia fil-konfront tal-Prim Ministru u esponenti oħra tal-Gvern fost oħrajn. Allegazzjonijiet li ġew ripetuti minn Busuttil innifsu. Mort nuri mhux biss fiżikament imma anke legalment l-appoġġ tiegħi lejn Simon Busuttil, kont preżenti fl-andament tal-kawża kollha. U mhux biss segwejt il-proċess biex inkun qiegħed hemm bħala simbolu. Delija kellu kliem ta' tifħira d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi għax skontu għatta tmiem il-ġimgħa jipprepara kif se jiddefendi l-allegazzjonijiet li għamlu Simon Busuttil u Daphne Caruana Galizia. Allegazzjonijiet li l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista jemminhom, dan anki jekk fil-qorti l-ewwel lanqas Azzopardi bħala l-avukati difensuri ta' Simon Busuttil ma ġabu prova waħda. Nixtieq nirringrazzja il-Dr. Jason Azzopardi tal-li dalgħodu l-ewwel xogħol il-qorti kien hemmhekk ippreparat weekend sabiex iħejji l-aqwa difiża lil Simon Busuttil. Biex żgur jimxi fuq il-passi tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, Adrian Delija attakka l-istituzzjonijiet u qal li maħniex ngħixu f'pajjiż normali. Xejn ġdid, dikjarazzjonijiet li jfakruna mad-diskorsi ta' Simon Busuttil. Għax ħanibqa' ngħidha din, maħniex qegħdin ngħixu f'pajjiż normali illi rridu naħdmu niġġieldu kuljum biex nirritornaw pajjiżna għan-normalità. B'ton aħrax u aggressiv, Adrian Delija li kkampanja bil-weda mod ġdid, weda li nkisret minn qabel ma sar kap, infexx jattakka lill-Partit Laburista. Jekk il-Partit Laburista jaħseb illi ħajsibna dajfin, ħajsibna mifrudin, ħajarralu u ħajarralu bil-kbir. Aħna ħantukom ħafna fuq xiex ħadd irrapportaw, aħna ħankunu hemm biex nimlew il-paġni tagħkom. Iżda l-Partit Laburista kif ukoll ġurnal indipendenti irrappurtaw dak li bdew jiktbu pubblikament esponenti nazzjonalisti fuq Facebook. Fost dawk li kiteb kontra Delija li akkosta kollox ma ridux kap kien hemm id-deputat Jason Azzopardi. Iżda issa jidher li naqdu sabiex flimkien jerġgħu jibnu l-politika tagħhom fuq allegazzjonijiet li għamlet Daphne Caruana Galizia u repetihom Simon Busuttil. Inaqdu flimkien sabiex b'dawn l-allegazzjonijiet jimminaw il-ħidma tal-Gvern u jattakkaw lill-Prim Ministru u l-esponenti tal-Gvern. Stil politiku li bdieħ Simon Busuttil u qed ikompli jimxi miegħu Adrian Delija, kap isteriku li m'għandu l-ebda viżjoni la l-partit u lanqas għall-pajjiż. Intant jidher li wara li fil-jum tal-ħadd id-deputat nazzjonalista u li kontesta l-kariga ta' kap Chris Sajt tfielu l-mowbajl matul il-jum ta' tnejn irnexxielhom jagħmlu kuntatt u Adrian Delija tax jifhem li saret laqa bejniethom sabiex jaħdmu flimkien u jiġġieldu kontra l-Partit Laburista u l-Gvern li għal Delija huma l-edewwa tiegħu. Mu niġġieldu kuljum. Intant il-Partit Laburista irreaġixxa u qal li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għandu minnu fih jirrevedi deċiżjoni tiegħu tal-Partit Nazzjonalista li l-Oppożizzjoni ma tħux sehem f'kumitat dwar l-istrateġija għal ġejjieni fil-qasam tal-iskart. Qal li dan hu settur fejn id-deċiżjonijiet li jittieħdu għandhom impatt tul diversi snin u għalhekk kull deċiżjoni għandha tittieħed fl-interess ta' Malta l-ewwel. Il-Partit Laburista qal li sejqa pożittiv u nnota kif il-fatt li l-ħadd Adrian Delija wieġeb għall-appell tal-Prim Ministru b'retorika partiġjana negattiva ma jawgurax tajjeb.